Il-minuta tibda issa. Louis Zammit, artist. X'inspirak biex tibda tagħmel xogħlijiet astratti? Kollox jispirani, imma l-iktar naħseb in-natura. U kemm iddum f'pittura waħda? Kull pittura għandhom kważi xi sitt xhur naħdem fuqha, ma kienx qed naħdem fuq waħda, nkun qed naħdem fuq sett, u ġilli naqbad waħda u nmissa ftit u nħalliha, ġilli nagħmel sigħat inħares li hemm u ma nagħmel xejn, ġifieri dependi. Hemm isu konverzazzjoni bejn il-pittura u jiena. U minn fejn ġej dan il-bżonn? Huwa pjuttost bżonn spiritwali ngħidlu hekk, ma npinġix inħossni kolli xi ħaġa nieqsa. U fuq xi xi taħdem bħalissa? Bħalissa għaddejja esibizzjoni tal-pittura tiegħi ġewwa l-Palm Lounge ġol-Fenixja. Bħalissa kkonċentrat naqra fuq l-esibizzjoni.